Hello? Inġbarna f'dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu biex flimkien ma' dillom tas-sema l-ewwel u qabel kollox nirringrazzjaw lil Alla għal dawn it-trabi li huma xhieda ħajja ta' mħabba lejn il-familja tagħkom. Permezz tas-sagrament tal-Magħmudija huma ġew ikkonsagrati lilu u għalhekk huma uliedu. Bil-preżentazzjoni ta' tfal lil Madonna aħna se npoġġu lil dawn it-tfal taħt il-protezzjoni materna tagħha biex hija żżomm ħarsita fuqhom u tħarrishom minn kull deni kemm tar-ruħ u kemm tal-ġisem. Għalhekk inqumu bil-wifqa u flimkien mar-raj tagħna spiritwali nimxu biex nisimgħu il-kelma ta' Alla, il-kelma ta' Kristu li twassalna biex nibnu il-ħajja tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-ħnina tal-Missier, is-sliem tal-Mulej tagħna Ġesu Kristu u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Maħbubin ħuti f'din il-festa għall-familja tagħkom, inħallu l-ħsieb tagħna jdur lejn il-Verġni Marija Om tal-ħnina. Ħatkun il-ħarsa tagħha ta' Om li jissaħibna tul ħajjitna biex il-koll kemm aħna nistgħu niskopru mill-ġdid il-ferħ tal-imħabba ta' Alla. Taħt il-ħarsa materna tal-Madonna ta' Pinu nafdaw lit-tfal u lill-familji tagħna sabiex tkun li tressaqna lejn bina Ġesu li fih kull familja ssib
is-serħan u l-paċi tal-imħabba tal-missier. Nirringrazzjaw lil Alla d-don tal-ħajja u npoġġu lil uliedna fi ħdan din omna tas-sema sabiex kif hi ħadet ħsieb li ben ta' Alla li fġufa sar bniedem bħalna hekk ukoll uliedna jikbru fl-ossa tal-imħabba tiegħu bi Kristu Sidna. Amen. Permezz tal-mamudija, aħna nieħdu sehem mill-misteru tal-għid ta' Kristu. Inġeddu mela l-wedid tal-mamudija tagħna u mill-ġdejt niċħdu lix-xitan biex inkomplu nikbru fil-fidi tagħna u nimxu wara Kristu fil-Knisja tiegħu. Tiċħdu l-idnub biex tgħixu fil-ħelsien ta' wlied Alla Iva niċħad. Tiċħdu l-qerq tal-ħażen biex id-dnub ma jaħkimx fuqkom. Iva niċħad. Tiċħdu lix-xitan li jqanqal u jħajjar għad-dnub. Iva niċħad. Temnu intom falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Iva nemmen. Temnu f'Ġesu Kristu, ibnu l-waħdini u sidna, li twilet minn Marija Verġni bata u miet u difnuh għam minn bejn l-imwiet u qiegħed fil-lemin tal-missier. Iva nemmen. Temnu fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Iva nemmen. U Alla li jista' kollox, missier Sidna Ġesu Kristu, li nissilna mill-ġdid bl-ilma u l-Ispirtu Santu u tana wkoll il-maħfra ta' dnubietna, iħarisna bil-grazzja tiegħu f'Ġesu Kristu Sidna għal ħajja ta' dejjem. Amen.
noqogħdu bil-qiegħda biex issa b'qalbna miftuħa nisimgħu il-kelma ta' Alla ta' twassal lilna. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, ma tafux li aħna l-koll li tammidna fi Kristu Ġesu tammidna fil-mewt tiegħu? Intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-magħmudija, sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-Missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu f'mewt li tixbaħ lil tiegħu, hekk ninaqdu miegħu fil-qawmien tiegħu mill-mewt. Dan nafu li l-bniedem il-qadim tagħna ssallab miegħu biex jinqered dan il-ġisem ta' dnub, sabiex ma nkunux aktar il-sira ta' dnub. Min imut jeħles mid-dnub. Jekk aħna mitna ma' Kristu, nemmnu wkoll li qed ngħixu ma' Kristu. Nafu li Kristu qam mill-imwiet u ma jmutx aktar. Il-mewt m'għadix taħkem fuqu. U li miet darba għal dejjem għad-dnub. U issa li qiegħed jgħix għal Alla. Hekk ukoll intom għandkom tqisu lilkom infuskom mejtin għad-dnub, iżda ħajjin għal Alla fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien, is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar. Is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi. Għax hu xeħed għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Ngħidu flimkien, Is-Setani jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar. Iva minn issa l-qudiem kull nisel isejjaħ li ħinja. Għax is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddis u l-isem tiegħu. Is-Setani jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' driegħu, xerret il dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Ngħidu flimkien. Setani jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar. Niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla ċkejknin. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ u l-onja bagħathom il-barra b'xejn. Ngħidu flimkien. Setani jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Palma wiegħed il-missirijietna b'risq Abraham u niżlu għal dejjem. Setani jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar. Dawl biex idawwal il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Il-mulej ma'kom. Qari mill-aħbar it-tajba skont San Luqa. Meta ilhom iż-żmien għat-tisfija tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, ħadu lil Ġesu f'Ġerusalemm biex jippreżentawh lill-mulej. Bħalma u miktub fil-liġi tal-mulej, kull tifel li jitwielet l-ewwel wieħed jiġi kkonsagrat lill-mulej.
u biex joffru b'sagrifiċċju pargamim jew żewġ bċiċen kif jingħad fil-liġi tal-mulej. Kien hemm f'Ġerusalemm raġel jismu Xmun, dan kien raġel ġust u tajjeb li kien jistenna l-faraġ ta' Iżrael u l-Ispirtu Santu kien fuqu. U kien imnebbaħ mill-Ispirtu Santu li ma kienx se jara l-mewt qabel ma jara lil Kristu tal-mulej. Ġimela fit-tempju imqanqal mill-Ispirtu u x'ħin il-ġenituri ġibu t-tarbija Ġesu biex jagħmlulu dak li kienet trid il-liġi huwa ħadu fuq dirgħih, birek l-Alla u qal: issa Sid, tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-sliem skont kelmtek, għaliex għajnej jaraw is-salvazzjoni tiegħek li jint ħejjejt għall-popli kollha, dawl biex idawa lill-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun berikom u qal il-Marija ommu: ara, dan se jġib il-waqa' u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael, se jkun sinjal u jmerruh. U intu ukoll min naħa tiegħek sejf jinfidlek ruħek ħalli jinkixfu l-ħsibijiet moħbija ta' ħafna. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej, reġgħu lura lejn il-Galilija fil-belt tagħhom Nażaret, u t-tifel baqa' jikber u jitqawwa u jimtela bil-għarf, u l-grazzja ta' Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kemm xi ħaġa sabiħa li ġibtu lil-uliedkom il-frott tal-imħabba tagħkom, imma fuq kollox ir-rigal id-don ta' Alla għalikom biex imberkuhom. X'jiġifieri dan il-ġest sempliċi imma mimli tifsir. Li tbierek tarbija, li tbierek persuna, li tbierek oġġett, tkun qiegħed titlob il-preżenza ta' Alla, preżenza pożittiva, preżenza sabiħa fuq il-persuna, f'dan il-każ fuq it-tfal tagħkom. Issa jibqgħu ċerti li l-awliedkom huma diġà rigal don li Alla tagħkom, allura diġà Alla qiegħed magħhom. Imma uliedkom dawn it-trabi għandhom bżonn l-għajnuna tagħkom biex iħossu u jgħixu din il-preżenza ta' Alla li takkumpanjahom matul ħajjithom. Żgur li intom ġibtuhom hawn għax tixtiequlhom is-saħħa b'mod speċjali fil-ġisem, b'mod speċjali is-saħħa li tgħinhom jikbru b'mod normali, jikbru bil-għajnuna tagħkom, bis-sakrifiċċji tagħkom fiżikament, ħalli ikunu jistgħu jibqgħu mexjin il-qudiem fil-futur. Imma ma din is-saħħa li aħna nitolbu mingħand Alla permezz ta' tberejk illi qegħdin niċċelebraw, jeħtieġ ukoll ta' saħħa spiritwali. Issa nipprova nispjegalkom x'inhi. Din is-saħħa spiritwali tiddependi ħafna minna, tiddependi ħafna minkom, ġenituri minkom, familjari. Żgur illi wara żmien ta' talb, żmien ta' xewqa profonda, Alla tagħkom il-grazzja li jkollkom it-tarbija. Illum iktar minn qabel li jkollok tarbija hija verament don, rigal, hija grazzja. U li jkollok tarbija f'saħħitha hija grazzja oħra fuq l-ewwel waħda. Għalhekk jeħtieġ illi dawn il-grazzi li l-mulej jatina aħna nipparteċipaw
nikkollaboraw magħhom u kif. Qegħdin ngħixu fi żmien fejn qegħdin nagħtu priorità kbira lix-xogħol u lill-flus. Ix-xogħol u l-flus saru l-iktar ħaġa importanti. U minħabba fekk qed tinħoloq soċjetà iktar sinjura, soċjetà illi ma jonqosha xejn fejn jidħol dak li hu neċessarju materjalment, l-ikel, il-post fejn toqgħod, il-karozza, il-mezzi li għandna bżonn fil-ħajja, dawk ma jonqsuniex. Imma qegħdin noħolqu soċjetà illi għandha bżonnijiet oħrajn illi huma iktar profondi, huma iktar imwera meta ma jiġux sodisfatti. U ħaniprofa nkun prattiku fi kliem sempliċi. It-tfal tagħna, trabi tagħna għandhom bżonn il-preżenza tagħna. Mhux biżżejjed ngħidu quality time. F'nofsija sija kuljum mhix biżżejjed quality time, issa jiena nifhem li bħalissa it-tfal tagħkom jitolbu ħafna iktar minn nofsija u minn sija kuljum. U nifhem ukoll li t-tfal tagħkom jgħijukom, nifhimha li jgħijukom, nifhimha li qalb il-ħafna xogħol u ħidmiet li għandkom biex trabbi tifel jew tifla llum saret diffiċli, saret ikkomplikata ħafna. Mhux biss għall-ispejjeż dawk ukoll, imma fuq kollox minħabba li jeħtieġu li aħna nkunu magħhom u ħdejhom kważi l-ħin kollu, jekk ikunu żgħar b'mod speċjali. Però nħeġġiġkom biex f'din il-fażi tal-ħajja tat-tfal tagħna l-ewwel impenn tagħna, l-ewwel qabel kollox għandu jkun il-preżenza tagħna magħhom. Il-preżenza tagħna magħhom. Noqogħdu ftit attenti, jiena nifhem illi wara ftit xhur li jkollna trabi mhux biss jgħajjuna imma mhux se niddejjaq ngħidha għax hija naturali. Jibdew ixebbowna, skużawni l-kelma goffa, imma rridu nkunu veri konkreti. Hemm awtur Amerikan, psikologu Donald Winnicott, illi fost il-kotba li għandu wieħed jismu 18 Reasons to Hate My Baby. Għax verament jiġu momenti illi inti ma jkollokx moħħu, ma jkollokx moħħa, ma jkollokx aptitu aptita u tajjejk. Imma l-ewwel impenn tagħna f'dan il-mument mod speċjali fl-ewwel sentejn u nofs tlieta hija l-preżenza ta' xi ħadd mill-ġenituri. Il-preżenza fundamentali għaliex? Għax f'dawk is-sentejn jinbnew l-ewwel modelli ta' kif it-tfal tagħna jistgħu jidħlu f'relazzjoni mal-oħrajn. U jekk aħna nfixkluhom jitfixklu f'dawk l-ewwel sentejn, inkunu qegħdin inġibu ħafna ġebel mhux biss fuq saqajn it-tfal tagħna, imma anki fuq saqajna. Anki fuq saqajna. Allura il-binja spiritwali tagħhom tiddependi l-ewwel qabel kollox mill-preżenza tagħna. Mill-preżenza sempliċi, preżenza li kultant ma jkollix aptithom, ma jkollix moħħhom, imma aħna qegħdin hemm preżenti magħhom. Dawk is-sentejn u nofs tlieta tal-bidu jibnu il-karattru sod, jibnu s-saħħa psikika u spiritwali li jeħtieġu li għandhom bżonn it-tfal tagħna biex imbagħad il-qudiem ituna inqas diffikultajiet, inqas problemi, anki meta nħalluhom weħidhom. Ikunu kapaċi joqogħdu fuq saqajhom, jimxu b'saqajhom, ikollhom sinsla tad-dar li tgħinhom ikomplu jaffaċċjaw il-ħajja tal-futur. U dan jeħtieġ li nitolbu lill-Alla jagħtina din il-paċenzja u din l-imħabba. Ippruvaw irriflettu ftit u nieqaf bija. Nistgħu nibqgħu sejrejn imma nieqaf bija. Irriflettu ftit. Il-mulej innifsu għażel mod kif jibqa' f'kuntatt magħna li jgħallimna li minnu dan il-mod. L-istess preżenza tiegħu kontinwa fl-Ewkaristija. Jien qiegħed hawn. Preżenza kontinwa.
għax hija din il-preżenza li turi li jħobbna, li turi l-imħabba. U titkun din il-preżenza tagħkom sinjal qawwi b'saħħtu, prova qawwija b'saħħitha tal-imħabba li intom għandkom lejn uliedkom. Nikkonkludi billi nistedinkom biex tilqgħu kull stedina, kull invejt, kull proposta li tiġikom fejn tidħol il-formazzjoni ta' uliedkom. Kemm jekk tiġi mill-Knisja, mill-parroċċa, jew minn kull band oħra. Il-flows huma importanti, ix-xogħol huwa meħtieġ importanti għall-flows. Imma l-formazzjoni, il-formazzjoni tagħna tagħkom bħala parents, bħala ġenituri, hi fundamentali. Għax tallimna anki kif nużaw il-ġejt li għandna, l-istess flows għal ġejt veru ta' uliedna. L-aħħar kelma. It-tfal tagħna m'għandhomx bżonn tal-flows tagħna, it-tfal tagħna m'għandhomx bżonn tad-djar tagħna, kieku tifel jew tifla minn dawk milli għandkom fidejkom tgħidlu isma' għandek dar lesta għalik ta' jew qiegħed impoġġi l-flus il-bank biex tixtrilek flett. Dak għalih ma jfisser assolutament xejn. Imma li inti qed tilab kwarta miegħu jew kwarta magħha, dik tfisser id-dinja. Dik tfisser id-dinja. Allura noqogħdu attenti biex il-prijoritajiet tagħna f'dan il-mument nasluhom skont l-esiġenzi veri tat-tfal tagħna. Mhux dak li naħsbu aħna li jista' jkollhom bżonn fil-futur, imma dak li għandhom bżonn illum. Għalhekk neħtieġu il-formazzjoni kontinwa għal ġejt veru ta' uliedna, għal ġejt tas-soċjetà ta' għada. Inqumu bil-wifqa sabiex issa issir it-talba tal-preżentazzjoni. Nitolbukom li tieħdu f'idejkom it-talba, nitolbu flimkien mal-isqof. Se nagħmlu talba lil Madonna biex kif hi ppreżentat il-bina Ġesu, hekk aħna nippreżentaw lil uliedna lilha u lil-bina. Imqazza Verġni Marija, Sultana tal-Familja, ġejna llum f'dan is-santwarju tiegħek ta' Pinu biex inpoġġu lit-tfal tagħna rigal ta' Alla lill-familja tagħna taħt il-ħarsien matern tiegħek. Om ta' Ġesu, ilqa' lil uliedna taħt il-man tal-ħnina tiegħek u ħarishom minn kull deni. Ħudhom int f'idejk u mexxihom fit-triq it-tajba biex jikbru fis-sempliċità, fl-innoċenza, fil-qawwa, fis-safa, f'saħħithom u f'lena. Om qaddisa Alla, tron tal-erf, aqlalna minant il-mulej il-grazzja li natuhom trobbija nisranija. Hekk iseħħ fihom il-pjan kollu mħabba tal-missier, isiru jixbħu ta' kuljum lil Kristu u jgħixu mnebħa u mmexxija mill-Ispirtu Santu. Verġni Marija tal-Knisja ħajiddi fihom id-dawl tal-Mamudija biex minn ċkunithom jifmu u jibnu ħajjithom fuq il-Vanġelu, jiskopru l-valuri tas-sagrifiċċju, tal-istudju, tax-xogħol, tal-imħabba, tas-solidarjetà u jitalmu jaqsmu dak li jkollhom ma' sħabhom u ma' ħbiebhom, mal-foqra u mal-batuti. O Madonna ta' Pinu, aħna npoġġuhom taħt il-protezzjoni tiegħek biex ikomplu jikbru fil-grazzja quddiem Alla u quddiem il-bnedmin. U hekk jum wieħed il-Knisja tifraħ bil-virtujiet tagħhom, is-soċjetà tgawdi mill-impenn ċivili tagħhom. Qaddisa Marija Alla, Om tal-ħajja, flimkien ma' Kristu msallab, aħna ngħidulek ara wliedek huma tiegħek. Ġesu afdawhom fidejk, b'sentimenti ta' ringrazzjament u ta' fiduċja, nafdawhom illum fidejk, kun għalihom Om, għalliema u gwida, illum u dejjem. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja minn li għal-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberkenti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberkenti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, għal-għandna l-grazzja Grazie noħorġu minna mingħajr ħtija. Imla mulej bl-Ispirtu ta' Kristu li lna l-kol li nġbarna f'darek biex imexxi dejjem kull emil tagħna u jdawwa l-triqat kollha tal-Knisja u li qaddes il-ħajja kollha tal-Verġni Marija ħajkompli jqaddes il-familji tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħaj lill-Alla. Issa, kull familja tersaq l-isqof biex flimkien tirċievi id-diploma u tifkira. Jekk xi ħadd ikun irriċċi ritratti minn għand Cordina Photo Market. Nimsek Christi
Mela nirringrazzjawkom tal-attendenza tagħkom fiħdan il-Madonna ta' Pinu u jekk xi ħadd ikun irid xi ritratti milli ħadtu tistgħu tmorru tarawhom għand Cordina Photo Market taħt fejn il-bus terminus. Grazzi lil it-tajjeb.